Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Nitolbuk mulej kbirek dan is-sinjal tal-fidwa tagħna, tal-għaqda tagħna ma' Pietru u ma' suċċessur tiegħu Franġisku, u nitolbuk tqawwina fil-fidi minn dan il-post għażiż fejn l-Apostlu missierna laqana ma' ibnek Ġesu imsallab u l-xuxtat. Jalla minn hawnhekk ikun hawn ix-xija ta' fejqan, ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-art. Nadurawk o Ġesu mberkuk, slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija tħad fid-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr tija. Grazzi Sinjur Alla. Viva San Pawl!